F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mis-sinagoga u baqa' sejjer ma' Ġakbu u Ġwanni għand Xmun u Indri. Issa omm il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr qalulu biha. Resaq lejha, qabadha minn ida u qajjimha, u d-deni ħallija u bdiet isservihom. Fil-għaxija imbagħad finżul ix-xemx ħadulu qudiemu lil dawk kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan. U quddiem il-bieb inġabret il-beld biħġara. U fejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart. U ħareġ għad kbir ta' xjaten li hu ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu min kien. L-għada filgħodu kmieni qabel ma żernaq qam, ħareġ u mar f'post imwarrab u qatem jitlob. Xmun u sħabu l-oħrajn marru jfittxuh. Kif sabuh qalulu, kulħadd jistaqsi għalik. U qalilhom, ejjew immorru band oħra fl-irħura tal-qrib, ħalli nippritka hemmhekk ukoll għax għalhekk ħriġt. U dar il-Galilija kollha jippritka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjaten. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Għand min tmur bil-problemi tiegħek. Id-dixxipli ta' Ġesu b'mod liberu kienu jmorru bil-problemi tagħhom għandu għax kienu jsibuh lest u kapaċi jittratta kull diffikultà, sofferenza jew marda li jgħaddu minna. Meta Xmun ġab lil Ġesu id-dar tiegħu, il-kunjata tiegħu kienet imfejqa dak il-ħin stess għax Ġesu sema it-talba ta' Xmun. Inti tħallih lil Ġesu ikun il-mulej u dak li jfejja il-ħajja tiegħek, il-familja u l-komunità. Ersaq lejh bil-fidi li hu jistenna minnek. Il-qawwa ta' Alla li jfejqek tatik lura mhux biss is-saħħa, imma biex tgħix f'servizz attiv u tieħu ħsieb tal-oħrajn. M'hemm l-ebda problema li hu ma jridx jgħinek fiha, u m'hemm l-ebda ħaġa li żommna il-sira li mhix kapaċi jeħlisna minna. Inti tmur bil-problemi tiegħek għandu, fiduċja kompleta fih li hu ser jgħinek. Mulej Ġesu, għandek tinsab il-qawwa li teħlisna u tfejjaqna. M'hemm l-ebda problema jew irbit li int m'intix kapaċi tirbaħ fuqu. Eħlisni biex inkun nista' nservik bil-ferħ u biex inħobb u nservi lill-oħrajn b'ġenerożità. Għażiża Marija, Sultana tal-ħolqien kollu, idħol għalija int bit-talb qawwi tiegħek biex jiena ngħix b'mod sħiħ wara ibnek fil-kumpanija tiegħek. Amen.